Neħtieġu politika ekonomika ġdida, trasformazzjoni li toħloq stabbiltà u kredibilità. Kien dan il-qofol tal-messaġġ li waslet il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola fid-diskors tagħha waqt il-konferenza l-Istat tan-Nazzjon fejn tkellmet fost l-oħrajn dwar il-ġid komuni, il-bżonn ta' mudell ekonomiku ġdid biex permezz tal-ġid li jinħoloq kull persuna tgħix aħjar u ħtieġa li jiżdied l-attiviżmu ta' kulħadd. Roberta Metsola qalt li fil-waqt li l-istatistika tgħin biex permezz ta' policies tajba nsaħħu s-soċjetà u biex ta' bilħaq inwettqu fil-prattika l-ġid komuni, neħtieġu politika ta' kuxjenza li għandha tbedna milli niġġeneralizzaw. Għalija l-ġid komuni u direzzjoni u mhux destinazzjoni biss. Direzzjoni li għandha tgħinna biex nieħdu l-aħjar deċiżjonijiet. Direzzjoni li toffri qafas b'saħħtu biex in-nies jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom. Il-ġid komuni ma jfissirx li tħares lejn il-maġġoranza u tinsa l-minoranzi, jew lil min qiegħed fix-xifer. Jekk il-politika ma tindirizzax lil dawn in-nies, il-kliem isir biss bħal donnu ornament. Roberta Metsola qalt li jeħtieġ ikollna politika li toffri tama u sens ta' ottimiżmu. Saħqet li rridu nibqgħu nisimgħu lin-nies u nispjegaw l-importanza tal-valuri li jsawruna, id-demokrazija, il-ġustizzja, il-libertà u s-solidarjetà. Roberta Metsola ċċennat li huwa b'dan il-mod li nistgħu nerġgħu nibnu mill-ġdid il-politika taċ-ċentru. L-eżempji li semmejt aktar kmieni ta' esperjenzi ta' nies li niltaqa' magħhom ma jfissrux li biex tirranġhom trid ftit irtokki, imma jeħtieġu trasformazzjoni. Neħtieġu politika ekonomika stabbli u kredibbli li tieħu konsiderazzjoni l-aspetti edukattivi, ambjentali, soċjali, is-saħħa, l-enerġija u trasport fost l-oħrajn. Mhux politika ekonomika f'garżella, imma politika ekonomika għan-nies li tħares il-qudiem perspettivi ġodda. Il-President tal-Parlament Ewropew spjegat ukoll li neħtieġu niċeċ ekonomiċi ġodda li joħolqu il-ġid sabiex jiġu indirizzati l-inugwaljanzi u biex tingħata protezzjoni lil min jeħtieġ.